Żagħżugħa mill-imtarfa kellha tittieħed b'urġenza l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex wara li spiċċat tissielet tal-ħajjita hekk kif kienet involuta f'inċident ta' traffiku. Il-każ seħħ ftit wara 3 ta' nofsinhar fi triq ir-Rabat in-Nadur Għawdex hekk kif għal xi raġuni l-vittma ta' 23 sena tilfet il-kontroll tal-quad bike bil-konsegwenza li inqalbet. Abbord il-vettura kien hemm ukoll tfajl oħra ta' 23 sena minn San Ġwan. Fuq il-post ġie msejjaħ immedjatament it-tim mediku tal-ambulanzi biex il-vittmi ttieħdu l-isptar għal aktar kura fejn is-sewwieqa ġiet iċċertifikata li ġarbet ġrieħi kritiċi. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Għassa Brigitte Sultana li ħatret inkjesta maġisterjali. Żewġ tirġieli ttieħdu l-isptar wara li kienu involuti f'inċident ta' traffiku f'Birzebbuġa. L-inċident seħħ fi triq Ardalam għal ħabta ta' 26 ta' filgħodu. Raġel ta' 49 sena mir-Renju Unit ħabat bil-vettura ma' karozza oħra misjuqa minn raġel ta' 28 sena mill-Eritrea li jgħix Birzebbuġa. Flimkien ma' raġel mir-Renju Unit kien hemm ukoll passiġġier żagħżugħ ta' 22 sena mis-Suriname. Ir-raġel ta' 49 sena u ż-żagħżugħ ta' 22 sena ttieħdu l-Isptar Mater Dei għal aktar kura fejn il-Brittaniku ġie ċertifikat li ġarrab ġrieħi gravi filwaqt li żagħżugħ ġie ċertifikat li ġarrab ġrieħi ħfief. Il-Pulizija qed tinvestiga dan l-inċident. Sewwieq ta' mutur ta' 42 sena mill-Ħamrun qed isofri ġrieħi gravi wara li kien involut f'inċident fi triq il-Kosta Naxxar. Mill-ewwel sħarriġ jidher li r-raġel tilef il-kontroll tal-mutur tiegħu u nqaleb. L-inċident seħħ għal ħabta ta' nofsinhar. Fuq il-post issejjet ambulanza li ħadet lis-sewwieq l-Isptar Mater Dei sabiex jingħata l-kura meħtieġa. Aktar tard huwa ġie ċertifikat li qiegħed isofri minn ġrieħi ta' natura gravi. L-investigazzjoni tal-Pulizija għadhom għaddejjin.